It-tniġġiż tal-arja hija l-isfida ambjentali li l-aktar tħasseb lill-Maltin. Dan jirriżulta minn stħarriġ tal-Eurobarometer dwar l-ambjent. Meta mitluba jsemmu t-temi ambjentali li l-aktar jinkwethom, 65% tal-Maltin intervistati semmew it-tniġġiż tal-arja. 46% semmew il-problemi urbani bħal traffiku nuqqas ta' spazji ħodur. 45% qalu li huma mħassba wkoll biż-żieda fl-iskart u 40% semmew it-tniġġiż tal-ilma. 35% semmew l-impatt tal-kimiċi użati fi prodotti ta' kuljum. Intant 96% ta' dawk intervistati jaqblu li bħala individwi jista' jkollhom semm fil-ħarsien tal-ambjent. Skont il-Maltin, in-nies għandhom jagħtu priorità s-separazzjoni tal-iskart biex dan ikun irriċiklat u 81% qalu li tul l-aħħar xahar għamlu dan. Kważi nofs il-Maltin, 49%, semmew ukoll li wieħed għandu jipprova juża trasport pubbliku kemm jista' jkun biex jipproteġi l-ambjent. Għalkemm imbagħad din il-ħaġa ma daħlitx mal-inizjattivi li l-Maltin qalu li għamlu tul ix-xahar ta' qabel biex iħarsu l-ambjent. Skont l-istess tħarriġ 52% tal-Maltin jemmnu li l-gvern qed jagħmel biżżejjed biex iħares l-ambjent u 2% qalu li qed jagħmel wisq. 40% jemmnu li għandu jagħmel iżjed.